inħarsu lejn il-problemi ta' housing illi hawn fil-Kottonera. Lanqas kien kapaċi jibni dar waħda ta' housing f'4 snin. Aħna qegħdin fil-Kottonera. Fil-Kottonera nafu illi hawn diffikultajiet soċjali kbar. Għandek single mothers. Li single mothers flokenhom waqfilhom il-benefiċċji tagħhom għax dawn seta' jarmihom. Aħna qegħdin fil-Kottonera. Nafu li hawn problemi soċjali anki ta' abbuż ta' droga. Imma minflok rajna li l-Prim Ministru jgħin lill-vittmi ta' droga, rajna Prim Ministru jiddefendi lit-traffikanti ta' droga f'Għawdex.